Il-Ministru Michael Farrugia jammetti kien jaf bl-iskandlu ta' ħlasijiet abużivi fil-korp tal-Pulizija, iżda hu farfar fuq min awtorizza dan l-overtime. Jekk kien hemm xi persuni li kienu qegħdin jagħtu overtime illi kien qiegħed jingħata u ma kienx qiegħed jinħadem u wasta għal min kien qiegħed jifferma u jawtorizza dak l-overtime illi kien qiegħed isir illi jrid jerfa' ir-responsabbiltà. Meta kien qed iwieġeb id-domandi tal-ġurnalisti, Michael Falzon farfar ukoll fuq l-eks kummissarju għaliex skontu mal-ewwel irrappurtalu l-allegazzjonijiet li kienu qed isiru. F'hemm minnhom iżda stqar li rapporti dwar l-overtime kienu ilhom jaslu is-snin. Evalwazzjoni kienet ilha għaddejja, nista' ngħidlek li minn sena għal sena kien ikun hemm evalwazzjoni tal-overtime tal-Pulizija. U meta kien qed issir l-evalwazzjoni kien hemm rapporti li kienu qed jitresqu ta' kif kienet qed issir in-nefqa. L-eks Ministru tal-Pulizija, illum responsabbli mill-Enerġija, stqar li hu mhu se jerfa' l-ebda responsabilità għaliex xogħlu għamlu. Għalkemm sa issa wara dawn il-ġimgħat kollha lanqas ħadd għadu ma tressaq il-qorti akkużat b'dawn l-abbużi fil-korp tal-Pulizija. Apparti il-kwistjoni tal-overtime kien hemm ukoll ħlasijiet li allegatament għaddew għand pulizija sabiex jinħafru ċitazzjonijiet. Dawn il-ħlasijiet abużivi ilaħqu l-eluf.